Il-reġistru merkantili juri il-bandira Maltija hija l-iktar waħda b'saħħitha fl-Ewropa u s-sitt l-iktar b'saħħitha fid-dinja. Iżda ħarsa wkoll lejn il-jottijiet lussużi li hum ikbar minn 24 metru u hemmhekk ukoll il-bandira Maltija tissaħħaħ. Fil-fatt semmejju kienu madwar 500 jott lussuż reġistrati f'pajjiżna. Il-fatturi wara din iż-żieda fil-popolarità ta' gżirietna huma diversi. Inċentivi fiskali, żieda fil-viżibilità ta' servizzi Maltin u żbuħija tal-pajjiż huma biss uħud mir-raġunijiet li semmi Charlo Briffa, Managing Director ta' Sansikar Malta. Il-benefiċċji li toffri il-VAT għaw Malta hemm tifranka wkoll ħafna flus lil daw l-individwi qed naraw ukoll proċess li mhux ta' burokratija, jiġifieri il-proċess isir pjuttost malajr u di tinkoraġġixxi iktar nies ta' dal-kalibru jiġu għaw Malta u jirreġistraw. Fattur sempliċi li żamm il-pajjiżna milli jilħaq il-potenzjal tiegħu fis-snin preċedenti kien li ħafna barranin onja minn kontinenti oħra ma kienux jafu bl-eżistenza ta' gżirietna. Iżda l-folja nqelbet bi programmi ġodda li nieda l-gvern fl-aħħar snin. Thank God b'dan l-iskema li għamilna tal l-Individual Investment Program u tar-residenza. Iktar nies qegħdin ikunu jafu b'Malta, jiġu għaw Malta fizikament u meta jibdow jesperjenzaw Malta. Anka bil-baħar u di li qed tagħmel ukoll daqsxejn ta' differenza, dawn in-nies qegħdin bażikament falling in love ma' Malta u jibqgħu ġejjin. Il-kumpanija Sansikar Malta toffri servizz komplut ta' chartering ta' jottijiet lussużi u fuq waħda minn dawn il-jottijiet, Charlo Briffa saħaq magħna kif din is-sena ix-xogħol f'dan il-qasam żdied b'mod sinifikanti, anzi iktar mill-li stennew. Il-charter operation tagħna speċjalment qed timprovja b'mod exponential ukoll, qed naraw ħafna barranin wealthy, I would say, individuals li qegħdin jiġu għaw Malta u jirrikjedu anka ċertu jozz li aħna nistgħu nofru minn naħa tagħna. U ir-riżultat ta' dak ovvjament qed itina l-opportunità biex inkabru l-biznes tagħna. Dan anka mill-lat turistiku fejn pajjiżna sar jattira iktar turisti li jfittxu vaganzi lussużi. Briffa stqar li dan ifisser ukoll li jiżdiedu l-impjiegi fil-qasam. Qed tagħtina l-opportunità nimpjegaw nies u ħafna, ġifieri 90% min-nies li impjegati magħna huma Maltin, nibatuhom għat-training l-Ingilterra, l-fabrika aħna biex ikunu jistgħu jilħqu l-standards li tkun trid il-brand tagħna u fl-istess ħin irridu nkunu flessibbli ħafna biex nilqgħu il-request li jagħmlu daw it-tip ta' klientela wkoll. Bħalissa pajjiżna huwa ferm iktar kompetittiv minn bliet marittimi Ewropej, iżda biex il-futur ta' din l-industrija jkompli jimraħ jeħtieġ iktar investiment fil-jott marinas. Hemm bżonn żgur ħafna iktar faċilitajiet, mhux biss bħala marinas imma wkoll bħala yards. Naħseb li l-potenzjal tagħha għadna laqqas biss bdejna neksploitjaw. Naħseb li jekk ikollna faċilitajiet għaw Malta li jistgħu jikkejterjaw mhux biss għad-dgħajjes ngħidilhom iż-żgħar, imma għad-dgħajjes il-kbar, aħna Malta jaf ikun ċentru fil-Mediterran fejn dawn il-jottijiet jiġu bbażati għaw Malta, speċjalment fil-perjodu tax-xitwa. Biex b'hekk pajjiżna jkompli jiddiversifika l-ekonomija tiegħu u jattratta iktar investiment.